Din il-ġimma se jibda jopera ċentru tas-saħħa ġdid f'Ħalfar. Dan iċ-ċentru li jista' jilqa' 150 persuna fih jinsab viċin iċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar li bħalissa residenti tiegħu huma ordnati li josservaw perjodu ta' kwarantina. Ix-xogħol fuq ir-rinnovar f'din il-binja beda qabel ġie kkonfermat l-ewwel każ ta' infezzjoni mill-coronavirus ġewwa ċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Fiċ-ċirkostanzi preżenti, il-Gvern iddeċida li din il-binja tintuża sabiex toffri kura adekwata lir-residenti taċ-ċentru u tilqa' f'parti oħra tagħha residenti oħra li jkunu mistennija joqogħdu f'iżolament. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri tkellem dwar kif dan iċ-ċentru ser jinfetaħ frott ta' ħidma mill-Ministeru tal-Intern flimkien mas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar. Il-Ministeru tal-Intern daħal bisħab mas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar sabiex noffru din il-faċilità ġewwa Ħalfar għal kura medika lil dawk il-persuni illi jirresjedu fiċ-ċentri tal-immigranti ġewwa pajjiżna sabiex tingħatalhom kura din jituża għaliex sfortunatament qegħdin ibatu minn dan il-virus tal-COVID-19. Bħala Ministeru tal-Intern se nibqgħu kommessi illi noffru kura medika din jituża fl-istess waqt illi anke innaqsu l-pressure minn fuq il-sistema tas-saħħa ġewwa pajjiżna. L-Aġenzija l-ħarsien ta' persuni li jfittxu l-ażil AWAS ser tkun qed tmexxi dan iċ-ċentru mediku b'kollaborazzjoni ma' membri tobba u infermiera mis-Soċjetà Maltija tas-Salib l-Aħmar u l-awtoritajiet tas-saħħa. Din hija t-tieni inizjattiva mas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar issegwi oħra tax-xorta tagħha fejn fil-bidu ta' Marzu ġew trasferiti 50 residenti ieħor għal ċentru ieħor ġewwa Ħalfar stess. Għaldaqstant dawn iż-żewġ inizjattivi flimkien ser ifissru li l-ammont ta' persuni li jgħixu flimkien fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar ser tonqos b'20%. U għawet naraw frott ta' relazzjoni tajba ħafna mal-Ministeru tal-Intern li mhux tal-li rreaktjajna, tal-li preparajna minn qabel biex inkunu nistgħu noffru strutturi bħal daw għax di mhux l-unika waħda biex inkunu pass qabel l-eventwalità. U importanti ħafna li nkunu pass qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.